L-Italja għamet fjum ta' luttu nazzjonali għal vittmi tat terremoti li ħakmu l-pajjiż fl-aħħar jiem. Iżda dik li qisha ħolma kera ma tridx tintemm hekk kif it-teżżiż kompla ddejtu liljum u n-numru ta' vittmi baqa' tiela. Is-Sibt filgħodu saru l-ewwel funerali statali ingħatat l-aħħar tislima lill-34 vittma mir-raħal ta' Arquata del Tronto f'ċerimonja magħquda f'sala fil-kapitali tar-reġjun Ascoli Piceno li għalih attendew il-President tal-Italja Sergio Mattarella u l-Prim Ministru Matteo Renzi u martu. It-twiebet tpoġġew f'linji mal-art 32 kulur il-kewba u 2 bojot. Min jibki u min joffri spalla is-sala ntliet familjari u ħbieb devastati bir-realtà li laqtithom. Se nkunu qegħdin ngħinukom għalilhom Renzi u jien se nappoġġjah għaltilhom Martu Agnese fil-ħin li qattaw ikellmu lill-qraba tal-vittmi. Issa se jkollu jkun sforz kollettiv tal-pajjiż biex iż-żoni ta' Amatrice, Arquata del Tronto u Accumoli jerġgħu jiġġeneraw ruhom. Il-Kabinett Taljan diġà ddikjara l-pajjiż fi stat tal-arm u qassam is-somma inizjali ta' 50 miljun euro. Il-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fiż-żona fosthom tal-President Mattarella ittajn ukoll iżżomm il-moral tar-residenti bil-kliem ta' kuraġġ ma jonqosx. Iktar minn 2100 persuna kellhom jiċċaqalqu minn djarhom għal żoni iktar siguri e kif it-teżżiżiet ma qatgħu xejn. B'teżżiża minnhom ikkawżat ħsarat estensivi lil pont ewlieni f'Amatrice. Is-Sindku tal-Belt saħaq li jekk jikrolla dan il-pont, Amatrice tinqata' minn mal-bliet tal-madwar kompletament. L-isforzi tal-protezzjoni ċivili u l-volontiera li marru jgħinu jfittxu dawk li għadhom mitlufa taħt l-irmiet qed ikunu mxekkla biktar teżżiżiet uħud minnhom qawwija u jitilgħu sa forza erba' fuq l-iskala Richter. Għaldaqstant għal xi mumenti l-volontiera, inkluż dawk Maltin, intalbu jżommu l-bogħod miż-żona. Madankollu l-ħidma tal-volontiera tal-SOS Malta Urban Search and Rescue K9 se tkompli. Dan wara l-kap li qed imexxi l-operazzjoni ta' salvataġġ fl-Italja Antonio Tassi tkellem mal-volontier ta' SOS Malta John Gera dwar l-assistenza li jistgħu jkomplu joffru lil vittmi ta' dan it-terremot. Ġeoloġi kalkulaw li bit-terremot ta' nhar l-erba' ir-raħal ta' Accumoli li ħass it-teżiża sew niżel b'20 ċentimetru.